Dibattitu ieħor tal-Awtorità tax-Xandir ra l-kandidati tal-Partit Nazzjonalista jiffukaw fuq messaġġ negattiv. Wara li l-Partit Nazzjonalista kien sejjaħ il-miżura li titħallas taxxa mħallsa żejda fuq ir-reġistrazzjoni tal-karozzi bħala gimmick, il-kandidat Nazzjonalista David Casa qal hekk. ċekk li rċevew dwar ir-reġistrazzjoni tat-taxxa wara l-fjask tat-2 cents naħseb għaġlu kemm felħu biex jibgħatu ċekk naqra sura fid-djar tan-nies la ġejja l-elezzjoni. Bħal kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil, Casa prova jitfa' wkoll dubju dwar it-traħħis fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Nispera li ġibtu kont wieħed magħkom biex tista' turuh bħal dak iċ-ċekk ta' reġistrazzjoni fejn turuni fejn huwa it-traħħis li sar fil-kontijiet tad-dawl. Nispera li issa ħajkolkom iċ-ċans wara li nispiċċa jiena u Kevin illi turuna kont wieħed tad-dawl fejn turuna illi verament raħsu. Intant il-kandidat Laburista Joseph Kuxkiri tkellem dwar l-ewwel sena ta' dan il-gvern. Kuxkiri qal li l-gvern wieħed li pajjiżna jkun ta' kulħadd u dan urih bil-fatti. Kuxkiri qal li matul din is-sena il-gvern ħadem biex naqqas id-deficit taħt il-3%, xi ħaġa li għall-Partit Nazzjonalista kienet impossibbli. Min-naħa tagħha l-kandidata fisem il-Partit Laburista Marlene Mizzi spjegat kif id-bassir tal-Kummissjoni Ewropea dwar l-ekonomija ta' pajjiżna kien wieħed pożittiv u li jagħmel unur lil pajjiżna. Marlene Mizzi tkellmet dwar miżuri li daħħal il-gvern, fost dawn hemm it-tnaqqis fit-taxxa ta' dħul, it-tnaqqis tat-taxxa fuq xogħol part-time u żieda fl-istipendju lill-istudenti. Dan biex fis-soċjetà Maltija kulħadd jibqa' javvanza u ħadd ma jibqa' lura.